Fil-Parlament il-Prim Ministru tkellem dwar il-bidliet li qed iġib il-Gvern immexxi minnu u spjega li l-uniku strateġija li għandu l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil dik li ma jagħmel xejn biex ma jiżbaljax. Anke meta kellu argument validu reġa' għal darb'oħra mar overboard. L-uniku strateġija li jidher ċar li għandu huwa li ma jagħmel xejn. Ma jmurx jiżbalja. Komdu, Sur President, li ma tagħmel xejn. Dal-gvern se tagħmel bħal gvernijiet oħra li ma jagħmel xejn ukoll u jħalli l-affarijiet jgħaddu mal-kurrent li jsiru jieħdu il-kors tagħhom. Imma kieku kienu joħsu l-kontijiet, Sur President, komdu ma tagħmel xejn imma mbagħad ma jispiċċawx il-mediċini out of stock. Tista' tagħmel bħall-oppożizzjoni ma tgħid xejn imma mbagħad ma tiġix iċ-child care bl-aħras. Fil-waqt li marka suċċessi oħra għalli fuq il-governanza jrid isir iktar u sa tmiem din is-sena jkunu ppubblikati l-qbja tal-kuntratti kollha u bekk juri li ma jibżax mit-trasparenza. Qal li Simon Busuttil m'għandux il-kuraġġ jieħu azzjoni kontra l-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco. L-oppożizzjoni qed tgħidilna qed tgħidli għalhekk trid tiġġieled il-korruzzjoni, għalhekk neħħejna l-preskrizzjoni, għalhekk daħħalna l-liġi tal-finanzjament tal-partiti, għalhekk aħħalna li jkun hemm protezzjoni għal whistleblower u għalhekk daħħalna l-liġi tal-finanzjament tal-partiti li n-naħa tal-oppożizzjoni ma tridix ħarġet bi-skema ta' ċedoli. Il-Prim Ministru għal 3 darbiet wara xulxin għal il-kap tal-Oppożizzjoni li min ma jġilitx il-korruzzjoni huwa korrott. U żied kif il-Gvern Nazzjonalista anqas ippubblika l-kuntratt tal-Arriva u kaxkar saqajh dwar dak tal-BWSC. Sfida wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni jgħid jekk hux se jippubblika l-ismijiet ta' min se jagħti self lill-Partit Nazzjonalista. Jien ma smajt il-ħadd minnkom jgħid li fil-Pana ma sar xi ħaġa legali, imma ma sarx sew. U hawnhekk irrid nasal għal two wrongs don't make one right. Li mhix kwistjoni ta' legalità jew le, kif qal sewwa l-Onorevoli Bartola. Aħna rridu nkunu ta' eżempju għan-nies. U jien nieħu l-ispjegazzjoni li qed jagħti il-Ministru Mizzi, imma rridu nifhmu li n-nies hemm barra jgħidulna nistennew aħjar minn għandkom. Dak huwa il-messaġġ li qed nieħdu minn dan kollu. Qed ngħidulna li qed jgħidulna n-nies tagħtux każ li qed jgħidulna ħal oħra we discounted għal raġunijiet li semmejt u 1000 raġuni oħra ta' nies u m'hemmx għalfejn dal-każijiet kollha pubbliċità. 25 sena affettwajtu l-ħajja tan-nies. F'affarijiet tajjeb imma f'ħafna każijiet tajtu saqajn in-nies, tajtu saqajn negozji biex jiffangaw il-ftit u aħna ma rridux nikkupjawkom u rridu nkunu ċari u konvinti